Ġiet diskussa l-perspettiva għal għawdex tal-Viżjoni Malta 2050 waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku Soċjali l-MCESD li għalija kienu preżenti wkoll il-Ministru għal għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul u l-Kap tas-Segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Malija. Hawnhekk il-Ministru Camilleri nnota kif il-Viżjoni Malta 2050 qed tkompli tibni fuq l-istrateġija għawdex gżira ta' villaġġi li tnediet sentejn ilu bil-għan li ttejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-għawċin u jinbena futur aktar sostenibbli. Din il-viżjoni qed tiġi żviluppata flimkien ma' diversi stakeholders u setturi b'enfasi fuq it-tisjieħ tal-konnettività u l-iżvilupp ekonomiku u turistiku tal-gżira. Il-Ministru semma wkoll avvanzi kbar fil-konnettività fosthom it-titjib fis-servizzi tal-GoZo Channel, l-introduzzjoni tal-fast ferry u l-qbil fuq skedi adattati. F'dan il-kuntest ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jibda x-xogħol fuq ir-Rural Airfield, żvilupp illi se jkompli jkabbar l-ekonomija u jżomm iż-żgħażagħ fil-Gżira Awċija. Fuq livell turistiku Camilleri saħaq fuq għawdex bħala destinazzjoni ta' kull staġun. Tkellemna fuq kif għawdex mhux ser jibda minn xejn, iżda wkoll ser ikompli jibni propju fuq il-viżjoni li kellu li teddiet madwar 3 snin ilu għawdex żira ta' villaġġi, però issa ovvjament ser nkomplu nevolvu fuq l-istess viżjoni sabiex propju nkunu qegħdin nħarsu aktar il-qoddim, nippjanaw aktar bil-qoddim u fl-aħħar mill-aħħar nkunu qegħdin nippreparaw lil dan il-pajjiż u b'mod partikolari wkoll lil din il-gżira l-futur tagħna. U elenka wkoll diversi proġetti li se jibnu fuq din il-viżjoni fosthom il-padiljun sportiv u akwatiku u investiment fl-edukazzjoni. Tenna l-ħtieġa li l-iżvilupp jissokta b'mod sostenibbli u li tiġi protetta l-identità Awċija li wkoll parti mill-attrazzjoni tal-gżira. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Andy Ellul irrimarka kif il-laqgħa tal-MCESD kienet xhieda ħajja ta' dan l-ispirtu ta' kollaborazzjoni. Illi qed naraw ukoll illi x-xogħol tal-Gvern diġà qed jallinja ma' dawn il-prinċipji biex fl-aħħar mill-aħħar hemmhekk vera jkollna kwalità ta' ħajja ħjar. Il-Kap tas-Segretarjat tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru spjega l-impenn li se jkollu l-Gvern lejn l-implementazzjoni tal-Viżjoni Malta 2050 wara il-konsultazzjoni sieħa li se tibqa' għaddejja sa Settembru ta' din is-sena. Dik il-konsultazzjoni pubblika u l-feedback kollu li jkun ġie diskuss f'dan il-fażi jiġu meħud intu konsiderazzjoni sabiex ikollna id-draft finali. Imbagħad taħt l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, taħt l-Uffiċċju tiegħi fisem l-Uffiċċju tal-Prim Ministru jibda l-implementazzjoni tagħha, implementazzjoni għal kull miżura se jkun hemm il-KPIs infassla, KPIs li jkunu jistgħu jaraw il-pubbliku b'mod live, illi mbagħad nibdew naraw li kull miżura li hemm li tkun ġiet costed u jkollha l-policies marbuta tagħhom tibda tiġi implementata sabiex fix-xhur u fis-snin li ġejjin nibdew naraw il-viżjoni s-seħħ sabiex ikollna Malta aħjar fil-ġejjin.